In-nies jinbidlu u man-nies tinbidel ukoll il-lingwa. L-Akkademja tal-Malti u aktar tard il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti ħadu ħsieb jaġġornaw ir-regoli tal-kitba sabiex jirriflettu tħaddim tal-Malti u bekk jiffaċilitaw il-kitba. L-istandardizzazzjoni fir-regoli tal-kitba huma importanti għax inkella kulħadd jispiċċa jikteb kif irid u ma niftemux bejnietna u veru. Din kienet is-sitwazzjoni f'Malta biex ngħidu hekk qabel l-1921 fejn kellek kittiba differenti li meta jiktbu kienu joħolqu l-alfabetti tagħhom differenti. Fl-1924 inkitbu saru regoli tal-ortografija tal-Malti fi ktieb li sejjaħ tarif fuq il-kitba Maltija u li kemm l-alfabet u dawn ir-regoli saru uffiċjali mbagħad fl-1934. Wara li fl-1934 ir-regoli tal-ortografija saru uffiċjali, għadda żmien għaddew 60 sena u fl-1984 nħasset il-ħtieġa li minħabba li l-Malti kompla jdaħħal ħafna kliem barrani minn lingwi oħrajn, inħassi l-ħtieġa li ikun hemm daqsxejn ta' standardizzazzjoni fuq il-kitba ta' dan il-kliem. Allura l-Akkademja tal-Malti ħarġet dan id-dokument li semmietu iż-żieda mat-tarif fejn tat xi regoli ġodda linji gwida kif għandu jinkiteb dan il-kliem. Pereżempju, hawnhekk insibu r-regola tal-vokali etimoloġika. Ġifieri kliem li ħadnieh li sellifnieh minn lingwa oħra fejn din il-qija parti mill-istess kelma bħal ngħidu aħna l-kelma importanti u interessanti meta jidħlu fil-Malti anke jekk qudiemhom hemm kelma oħra li tispiċċa bil-vokali, din il-qi tibqa' parti mill-kelma, ma titqis bħala vokali tal-leħen. Ġifieri ngħidlek storja interessanti nibqa' niktibha bil-qi u storja importanti nibqa' niktibha bil-qi. Wara l-1984 kien imiss li jsir aġġornament żgħir ieħor u tajjeb ngħidu li meta qed nisemmu dawn l-aġġornamenti ma jkunux xi affarijiet kbar għax hemm l-idea li ħafna nies jaħsbu jgħidu kull sentejn jinbidlu dawn ir-regoli tal-kitba bil-Malti. Mhu minnu xejn. Dawn ir-regoli meta jsiru dawn l-aġġornamenti sempliċement biex jistandardizzaw il-kitba u jagħmluha aktar prattika. Mela fl-1992 pereżempju insibu ir-regola tal-konġunzjoni u fejn qabel kien hemm żmien fejn dik il-u li tfisser end konna nikbuha wkoll f'xi kuntesti fejn kienu jkun hemm xi vokali quddiem jew wara konna nikbuha we. U bir-regoli tal-1992 jgħidulna le, dejjem meta tfisser end u dejjem tinkiteb u. Kien hemm ukoll id-deċiżjoni dwar kif għandna nikdbu ċerti nomi li fis-singular kienu jibdew bil-għajn u fil-plural se tiktibhom bil-għajn jew bil-vokali qudiemhom. Pereżempju, għasafar kien hemm żmien fejn konna nikbuha jew għajna jew għajn. U fit-92 ġie stabbilita li dawn in-nomi, ħafna minnhom huma nomi kemm fis-singular kif ukoll fil-plural għandhom jibdew bil-għajn. X'ġara mbagħad fl-2005 twaqqaf il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti permezz tal-Liġi tal-Malti. U minn dakinhar il-Kunsill tal-Malti huwa dik l-entità li għandha s-saħħa li bid-dritt tagħmel l-aġġornamenti fil-Malti. Ġifieri fejn qabel kellek it-tarif fuq il-kitba Maltija, iż-żieda mat-tarif u l-aġġornament tat-tarif dak kienu fidej l-Akkademja, issa l-aġġornamenti qegħdin isiru mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti. U l-ewwel aġġornament, jekk iridu nsejħulu hekk aġġornament, huwa d-deċiżjonijiet wieħed li sar fl-2008. Dak kien proġett biex jgħidilna kif għandna nikbu kliem li jiena nippronunzjawhom l-istess imma kien kitbu b'mod differenti. Ngħidu aħna filgħodu, fil-għaxija, bil-wieqfa, bil-qiegħda kien hemm min jiktibhom bis-sink u kien hemm min jiktibhom b'mod maqut. U daw id-deċiżjonijiet wieħed fil-fatt fihom insibu żewġ appendiċijiet li jgħidulna kif għandna nikteb proprju dan il-kliem, jekk hux mifrut jew maqut biex kulħadd jiktbu bl-istess mod. Imbagħad ftit snin ilu fl-2018 kien hemm id-deċiżjonijiet tnejn u dawn huma regoli dwar kif għandi nikteb il-kliem
mill-Ingliż li daħal fil-Malti. Għal darb'oħra, allura biex nistandardizzaw il-kitba tagħna x'kien hemm minn dan il-kliem, kien hemm min jinkitbu fl-inverted commas, kien hemm min jiktbu kursiv, kien hemm min jiktbu bil-Malti, kif iħossu, kien hemm min ħallih bl-Ingliż, u dawn ir-regoli, d-deċiżjonijiet tnejn jiffokaw propju fuq hekk. Kif għandi nikteb dan il-kliem Ingliż fil-Malti. Bażikament nistgħu ngħidu li jaqa' taħt 3 kategoriji b'mod ġenerali ħafna. Għandek kliem li titħallih bil-fors miktub bl-Ingliż. Dan huwa il-kliem compost. Meta qed ngħid compost hawnhekk qed nirreferi fis-sens ta' kelma li fiha isa magħmula minn żewġ kelmiet bħal ngħidu aħna roundabout, windscreen, aircraft carrier, air conditioner. Dan it-tip ta' kliem titħallih miktub bl-Ingliż. Għax hekk qed tikbu bil-Malti ħajjider stramp ħafna. Imbagħad għandek kliem ieħor li titkbu bil-fors bil-Malti skont ir-regoli tal-Malti, u hawnhekk qed nitkellmu fuq kliem li integra fil-grammatika tal-Malti bħal pereżempju il-verbi kollha li nisselfu mill-Ingliż li neħtieġuhom bħal ngħidu aħna skorja, brejkja, ix-xutja, dawn huma verbi li ħadna bil-Malti, dawk għandi niktibhom bil-Malti skont ir-regoli tal-Malti. Imbagħad għandek l-aħħar kategorija ta' kliem li ħafna minnhom huma nomi li nista' nagħżel li niktibhom bl-Ingliż jew bil-Malti. Dawn huma dawk in-nomi li ma jidħlux fis-sistema grammatikali tal-Malti, ġifieri li m'għandhomx plural, bħal pereżempju n-nom plastik u alkohol li m'għandhomx plural, u allura dan il-kliem nista' nagħżel li nikbu bl-Ingliż jew bil-Malti, u nomi oħrajn li għandhom biss il-plural Ingliż, bħal ngħidu aħna computer li il-plural huwa computers, u jew nkella kamera. Il-plural tagħha huwa cameras. Dawn in-nomi wkoll nista' nagħżel li niktibhom bl-Ingliż jew bil-Malti. Wieħed irid jiftakar li jekk ħajjiktibhom bil-Malti irid jiktibhom skont ir-regoli stabbiliti tal-Malti. U jekk ħajħallihom miktubin bl-Ingliż m'għandux għalfejn jiktibhom fil-virgoletti, imma jiktibhom b'mod normali bħal kliem ieħor. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.